L-istituzzjoni hija dik. Li inti bħala persuna li ġejt paralizzat minn oq l-isfel, tajjeb, m'għandekx is-servizzi madwarek biex tkompli tgħix ħajtek. Għax l-istituzzjoni naħseb jien iktar milli hija bini, tajjeb, hija iktar stat li jiġi imponut fuq il-persuna li l-persuna ma jkunx jista' jesprimi lilu nnifsu fil-ħajja billi jekk da qabel pereżempju kien imur ix-xogħol u llum weġġa' minn u ċi paralizzat, tajjeb li jkun jista' jkompli jmur ix-xogħol.